Qabel ma marret tal-operation għaltinna l-Jesus ħobni. Għaltinna jimmu se jkolli mimmi iktar. Li jgħid li maqni nisjak meta ġejja. Konna jgħidu dal-waqt niġi. L-anfiq u niġi. Konna naqgħodu bil-ġuħ biex nitemaw l-tifen u batejna fuq li batejna. Għaġġak iż-żmien ma kienx esisti Puttinu Caves. L-ewwel kelma li qalinna Puttinu inkom ħudu ħsieb it-tifla, kumplament ħalluh f'idejna. Jiena lija Puttinu moħħ in-nies u qalb in-nies. Għax kieku hemm xew. Ma tagħmel xejn l-Ingilterra żgur. Grazzi tal-li jentuni u komplu ċemplu ħalli tgħinu l-ħaddieħor. Grazzi. Għatu minn qalbkom. Ettejnu ħafna, ettejnuna ħafna. Grazzi. Nirringrazzja ħafna il-Puttinu u l-Komiċ Esfan, ġifieri. U n-nies Maltin u ħoċin għax komu jgħu ma fuq kollox beb. Malna xejn. Thank you.